Il-proġett tal-Kappara kien ilu mwijat 20 ta' snin. L-ewwel attentat formali dwar il-proġett sar fl-1995 u kien ġie approvat il-permess fi frar tal-1996. Fil-manifest elettorali il-Partit Laburista kien wijat li se jagħti priorità lil dan il-proġett. Permezz tal-proġett propost, 50% tat traffiku se jkun elevat il fuq u għalhekk il-volum ta' traffiku se jkun aħjar. Nonfqu il-flus fuq il-postijiet fejn it-traffiku huwa ġġamjat u identifikajna żewġ postijiet ewlenin fejn dan isir ta' kuljum. Għandna il-ħdet tankijiet tal-gas tal-Kappara fejn issa ġew approvati il-pjanti mill-MEPA u dalwaqt jinbeda x-xogħol f'din leġislatura hemmhekk ħajkun hemm sistema ta' flyovers illi permezz tagħha it-traffic ħajkun qed jonqos ħafna. Il-proġett jinkludi wkoll it-twessieħ ta' triq reġjonali minn żewġ karreġġjati għal 3 u pedestrian crossing. Proġett li semma wkoll fid-diskors tal-budget. Fl-istess diskors issemmiet il-Marsa Junction. Proġett li ma baqax biss fir-riżoluzzjonijiet tal-budget iżda li l-Prim Ministru konferma illi ser iseħħ. Il-Ministru Joe Mizzi u Transport Malta qegħdin jaħdmu issa biex jkollna il-pjanti u l-pjan ta' dawn l-inħawi ukoll il-xewqa tiegħi li matul din leġislatura dawn iż-żewġ proġetti kbar ikunu qegħdin jiseħħu dak infrastrutturalment. Imma mbagħad hemm idejat oħra li rridu naraw dwar kif il-problema tat traffiku li qed tinkwieta ħafna nies li tinkwetani ħafna tkun verament solvuta. Il-bżonn biex pajjiżna jsib tarf il-problema tal-immaniġġjar tat traffiku semmiet kemm il-darba fora internazzjonali. Is-sena d-dieħla jżur Malta Pat Cox, koordinatur tal-programm Trans-European Transport Networks, u l-ex-President tal-Parlament Ewropew sabiex jeżamina s-sitwazzjoni f'Malta mill-qrib.